Hossein Hadej ta' 30 sena u Dol Emmanuel Davis Joshua ta' 30 sena, Akutan Kitiel Tanek ta' 17 sena, Kames Ismail Mustafa ta' 22 sena mill-Afrika ġew ikkundannati 7 u 9 xhur ħabs wara li wieġbu ħatja li l-erba' li għadda ħadu sehem f'rawwixta li waslet għal nirien kbar fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa. L-immigranti kienu fost grupp ta' 20 li twaslu l-qorti b'xarabank tal-Pulizija u kienu massa mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit. Dan kien it-tieni grupp ta' migranti f'ġimgħa li tressaq il-qorti dwar każ simili seħħ fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Sara Zerafa u Paul Camilleri qalet li r-rawwixta seħħet l-erba' li għadda l-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar meta l-pulizija ġiet magħrufa li kien hemm nar u tħaħen kbar ħerġin mid-dormitorju ewlieni taċ-ċentru. Ingħad li la darba l-pumpiera tfgħu in-nirien, l-investigaturi tkellmu mal-uffiċjali tas-sigurtà li kienu xogħol fil-ħin tal-każ. Il-prosekuzzjoni żiedet tgħid il-protesti bdew sa minn kmieni filgħodu b'għadd ta' migranti insistew li tkellmu mal-uffiċjali tal-Awas u rridu jitilqu miċ-ċentru. Allegatament l-immigranti saru vjolenti wara li tarfu li t-talbiet tagħhom ma setgħux jintlaqgħu. Aktar tard il-pulizija identifikat l-erba' migranti li kebsu n-nirien fiċ-ċentru u huma ttieħdu d-depow tal-pulizija flimkien ma' 16 l-immigranti ieħor. L-immigranti għandhom bejn il-15 u 30 sena u 5 minnhom huma taħt l-età. 16 l-immigrant ġew akkużati li ma bdewx l-ordnijiet tal-uffiċjali taċ-ċentru, ħadu sehem f'rewwixta u li kisru l-paċi pubblika. 12 minnhom baqgħu jinżammu arrestati wara li wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġġuba kontrihom. 4 oħra fosthom żagħżugħ ta' 15 sena ġew mixlija li qabdu d-dormitorju u karozza u ma ċaħdu l-akkużi kontrihom waqt li ma saritx talba l-ħelsien mill-arrest. Aktar tard 12 l-immigranti ieħor wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġġuba kontrihom. Wieħed minnhom jgħid li kien qed jaġixxi ta' traduttur. Ħadd minnhom ma ngħata il-ħelsien mill-arrest. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.